Rodrik Kassar intbat 40 sena ħabs wara li ammetta l-akkużi kollha fil-qtil ta' martu Bernice fit-22 ta' Novembru ta' 3 snin ilu. Dakinhar Kassar kien spara u qatel lil martu kisaħ u bieret waqt li din kienet fi triqitha lejn ix-xogħol fil-qasam industrijali ta' Kordin. Dan kien l-ewwel reat iddikjarat bħala femiċidju wara bdil fil-liġi. Kassar kien inizjalment wieġeb mhux ħati għall-akkużi u kien mistenni jibda għaddej ġuri x-xahar id-dieħel. Iżda wara li kien żvelat fit-Times li hu kien beħsiebu jammetti ħtijietu u kienu diġà bdew trattattivi mal-prosekuzzjoni f'dan ir-rigward, fil-qorti l-4 filgħodu, Rodrik Kassar iddikjara quddiem l-imħallef Neville Camilleri li hu ħati għal kull akkuża u tenna li kienet jaqbel ma' ftehim li bih kien jingħat 40 sena ħabs. Mal-mument ta' din l-ammissjoni tiegħu raba ta' Bernice li kienu kollha fl-awla li b'sinni swed infaqgħu jibku. Minn barra s-sentenza ta' 40 sena ħabs Kassar weħel ukoll multa ta' 36,000 euro fi spejjeż tal-qorti u li trid titħallas fi żmien sentejn. L-avukati ntnivellaw Kejli Bonnet mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali mexxew il-prosekuzzjoni waqt li l-avukati Arter Azzopardi u Jacob Magri deru għall-akkużat.